Ġimgħa wara l-mewt taż-żagħżugħ Zakmeli f'Paċeville il-ħadd kmieni filgħodu il-katavru tiegħu għadu ma natax ir-rilaxx għad-difna mill-maġistrat inkwirenti. Dan hekk kif għadhom għaddejjin diversi testijiet tossikoloġiċi sabiex jiddeterminaw il-kawża tal-mewt tiegħu. Ikkonfermaw dan sorsi qrib l-investigazzjonijiet li qalu li sa issa qatt m'għandhomx f'idejhom ir-riżultati ta' dawn it-testijiet li se jistabbilixxu wkoll jekk Meli kienx taħt l-effett ta' sustanzi illeċiti jew inkella l-alkoħol. Dan hekk kif sa issa ġie determinat li d-daqqa ta' ponni lill-Bulgaru Denis Dovko ta' lil Meli ma kienitx il-kawża tal-mewt tiegħu u lanqas ma kellha l-ebda rwol fil-mewt. Madankollu ma hemm l-ebda dubju dwar din id-daqqa anke jekk l-awtopsja mhux konklusiva li saret stabbilit li ma hemm l-ebda marka ta' vjolenza fuq iż-żagħżugħ. Matul din il-ġimgħa l-Pulizija komplet tiġbor u tistudji żjed filmati tal-kameras tas-sigurtà tal-madwar filwaqt li kelmet aktar persuni brabta ma' dan il-każ bil-mewt ta' Meli sa issa jibqa' misteru. Tantu hekk li dan il-każ sa issa mhux qed jiġi trattat bħala omiċidju iżda bħala mewt. L-inkjesta brabta ma' dan il-każ qed titmexxa mill-Maġistrat Claire Stafford Zamit.